Sorsi viċin One News qalu kif waqt laqa pubblika f'Malta li għamel il-Prijor Ġenerali Michal O'Neill ħabbar li minħabba nuqqas ta' patrijiet Karmelitani f'Malta, il-patrijiet se jinġabru fi 3 kunventi u mhux se jibqgħu mifruxa f'6. One News għamel kuntatt mal-Prijor Provinċjal tal-Karmelitani Patri Joseph Saliba li konferma li bħalissa bdew id-diskussjonijiet dwar din il-possibilità. Tkellem magħna dwar x'wassal għal din is-sitwazzjoni. Aħna nixtiequ ngħixu l-ħajja komunitarja tagħna. Għandna impenn, għandna responsabilità wkoll ma' nfusna lejn xulxin u anki lejn il-Knisja. Possibbli li tagħmel dan ix-xogħol daqqa biftit nies, allura ħtieġa kbira biex anki bħala ħajja ta' komunità li tkun sana tajba ġifieri, hemm bżonn li n-numru ta' fil-komunità ikun iktar minn x'inhu. Naqqas fit-3 komunitajiet illi ikunu b'saħħithom. U dak inkunu qed nagħtu servizz aħjar lill-Knisja f'Malta. Il-preżenza tal-ewwel Karmelitani f'Malta tmur lura s-sena 1418. Matul is-snin il-komunità Karmelitana imxiet ukoll madwar il-pajjiż l-ewwel fil-Knisja tal-Unzjata fir-Rabat u wara fil-Belt tal-Imdina fejn inbnew l-ewwel knisja u kunvent. Minħabba d-devozzjoni kbira lejn il-Madonna tal-Karmnu, inbniet knisja oħra fil-Belt Valletta u l-fratelli tal-Madonna tal-Karmnu tal-Belt Valletta bnew ukoll kunvent u knisja oħra fil-Balluta. Fl-1913 il-Patrijiet Karmelitani ingħataw il-knisja u l-kunvent fil-Misraħ ta' Santa Venera. Fis-seklu ieħor il-komunità Karmelitana sabet posta wkoll fil-Fgura. F'Santa Venera għall-kumdità tan-nies u tal-istess patrijiet twaqqfet komunità indipendenti minn dik tal-Knisja l-qadima u l-Patrijiet Karmelitani f'Lulju tal-2005 inawguraw il-Knisja l-ġdida. Is-sena l-oħra l-Karmelitani fi Fleur-de-Lis għaddew it-tmexxija tal-istess parroċċa lill-Arċidjoċesi ta' pajjiżna.